Madwar 7,000 ġenitur għaddew minn parental alienation f'Malta. Dan skont studju li għamel gvern fuq is-suġġett li jiddeskrivi sitwazzjoni ta' meta ġenituri spiċċa mċaħħad minn uliedu waqt separazzjoni u anke qabel. Ħafna drabi tfal jispiċċaw anke ballun bejn il-ġenituri u jibatu wkoll in-nanniet. Skont l-istħarriġ in-nuqqas ta' għarfien fuq il-fenomenu huwa mifrux ma' kull tip ta' kategorija u aktar minn 80% ta' dawk li jipparteċipaw fl-istħarriġ wieġbu li ma jafux x'inhu dak il-fenomenu. Jirriżulta wkoll li 97% wieġbu li qatt ma ġew imċaħda minn uliedhom. Iċ-ċermen tal-Kumitat Tekniku li ħejja dan l-istħarriġ Andy Ellul sqal li lan tal-eżerċizzju kien li jinġabar it-tarif fuq is-suġġett sabiex minn hemm jittieħdu l-passi konkreti. Huwa qal li bħalma ttieħdu passi mill-gvern biex jiġu protetti d-drittijiet ta' tfal fil-passat, l-istess jemmel li se jsir rigward dan il-fenomenu. Li nista' ngħid kif juru l-figuri illi din hija realtà mhux f'pajjiżna biss għax anki aħna mill-istudji li għamilna dan huwa fenomenu internazzjonali, però fuq livell lokali juru illi nuqqas ta' informazzjoni hija realtà fost il-poplu Malti, realtà li tiġi indirizzata biex fl-aħħar mill-aħħar nissalvagwardjaw kemm lill-minuri kemm lill-ġenituri. Il-Ministru għad-Drittijiet tat Tfal Michael Falzon stqal li minkejja li dan il-fenomenu ma jaffettwax il-maġġoranza tal-ġenituri Maltin, il-Gvern huwa kommessa biex jieħu l-passi neċessarji. L-istħarriġ wara li ovvjament jeżisti l-fenomenu ta' parental alienation. Jeżisti f'kull soċjetà, hemm biex ngħidlek numru mhux kbir ħafna li wieħed forsi jippreokkupa ruħu, imma kull każ huwa importanti u hemm iktar minn każ wieħed allura jdu żgur li hemm iktar minn każ wieħed jridu anke naħsbu f'numri li jkunu żgħar fis-soċjetà tagħna. Intant il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis qal li issa il-pass li jmissu azzjoni konkreta u wara l-kampanja tarfin ikun imiss li sseħħ bidla leġislattiva. Se jkun hemm kampanja edukattiva, però mhux hekk biss ikun hemm qed naħsbu f'taħriġ. Taħriġ anke minn nies illi qegħdin f'decision making important processes f'pajjiżna, pereżempju ġudikanti nies fil-professjoni legali li jridu jkunu jafu daw il-kunċetti għalfejn għaliex meta jkunu qed jagħmlu separazzjoni, divorzju, kura u kustodja aċċess tal-minuri jridu jżommu f'moħħhom daw il-kunċetti biex dejjem issir ġustizzja fl-aqwa interess tal-minuri.